Evidenti l-apprezzament minn numru kbir ta' persuni li attendew għall-attività soċjali li saret il-ħamis filgħodu fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Apprezzament tax-xogħol kontinwu li qed jitwettaq mill-oppożizzjoni kemm fil-Parlament u anke bil-ħidma man-nies fil-lokalitajiet. Preżenti għal din l-attività kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek li kien akkumpanjat minn Emery Grek, kif ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u d-Deputat tal-Partit Nazzjonalista Stephen Spiteri. Matul din l-attività l-kap tal-Partit Nazzjonalista għatta ħin twil jitkellem man-nies preżenti illi ringrazzjaw għax-xogħol kollu li qed isir mill-Partit Nazzjonalista. F'messaġġ indirizzat lil dawk preżenti, Bernard Grek sostna li huwa ta' sodisfazzjon kbir li jara din il-familja dejjem tikber għaliex is-sapport tan-nies jagħti aktar enerġija lill-partit sabiex ikompli jaħdem għal ġid tal-pajjiż. Barra minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li se jkompli jaqbeż għal ħaddiem kif ukoll jitfa' pressjoni fuq il-Gvern sabiex iġib lura l-miljuni li nsterqu kaġun tad-dil fraudolenti tal-isptarijiet ma' Vitals u Stewart, dil li ġie kkundannat mill-qorti. Min-naħa tagħha Emery Grek irringrazzjat lil dawk preżenti tas-sapport kontinwu li qed ikomplu jagħtu lill-Partit Nazzjonalista.